12 jum jorqdu fuq saqqu mal-art, jitalmu diversi prattiċi biex f'każ ta' emerġenza ikunu jafu kif jissiltu ma' sitwazzjoni flimkien ma' 6,000 skawt ieħor minn madwar id-dinja. L-Essex International Jamboree issir kull 4 snin bl-atmosfera tkun speċjali għal membri tal-Scouts li jkunu ilhom snin jattendu għall-attivitajiet f'pajjiżhom. Min Malta telgħu aktar minn 70 b'TVM News jitkellem mal-Fgura Scout Group li telgħu flimkien mal-Mosta Girl Guides għal din l-esperjenza unika. Tkellimna maż-żgħażagħ tal-Fgura li stqarrew kif din l-esperjenza se tkompli ssaħħaħhom fil-karattru u tippreparhom għall-isfidi tal-ħajja. Mill-ġambori tallimt kif intella tinda li kif itellgħu għall-Ingilterra mhux kif intellgħu għaw Malta u tallimt ukoll kif nagħmel xi nottings u lashings. U anke nitalmu ċertu skills li f'ħajtek jaf ma titallemhomx u tista' tużhom tallimhom lil ħadd ieħor u aħna xi nikbru nagħlmu membri iżgħar minna bħalma għalmuna il-membri ikbar minna. L-Scouts huwa maħluq fuq sistema ta' spices li tfisser it-tkabbir fuqna infissna fl-aspetti soċjali, fiżikali, intellettwali, il-karattru emozjonali kif ukoll spiritwali. Il-lider li mexxiet il-kontingent tal-Fgura Scout Group Liana Sariba ilha fl-Scouts sa minn mindu kellha 13-il sena u issa li hija l-lider il-gost tagħha li tajn lil dawn iż-żgħażagħ jieħdu l-benefiċċji tad-dixxiplina u esperjenzi oħra li toffri l-Scouts. F'Ġambori l-Scouts kollhom opportunità biex jiltaqgħu ma' Scouts oħra minn barra minn Malta, jitħaltu jagħmlu ħbieb ġodda u jagħmlu esperjenzi li hawnhekk daqsxejn limitati biex iseħħu. L-Scout Association of Malta għandha 4,000 membru u ilha imwaqfa mill-1908 minn Lord Baden Powell.